Il-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil qed jagħmel minn kollox biex itawwal l-inkjesta dwar il-kumpanija Egrant u l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tal-Prim Ministru u ta' Martu. Nhar l-erba' Busuttil irrepeta allegazzjonijiet li saru sena ilu fil-konfront taċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru u qal li se joħodhom ant il-Maġistrat. Meta l-ħamis filgħodu għamel hekk Busuttil mar ant il-Maġistrat li kien diġà bagħtu lem meta għamel allegazzjonijiet dwar Keach Kembri. Fil-fatt Busuttil marant il-Maġistrat Aron Buġeja li meta marandu ġimatilu b'allegazzjoni oħra dwar iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru bagħtu lem għax ma kellax taqsam xejn mal-investigazzjoni li qed jagħmel dwar Egrant. Dak li sar issorprenda lill-ġurnalisti kollha li staqsewh għaliex qed jażel li jtawwal l-inkjesta dwar Egrant. Dal-punt, Dr. Busuttil, għalfejn għażilt tmur qudiem il-Maġistrat Buġeja mhux il-Maġistrat Kollox Berras li mhux ħadd tawwal l-inkjesta ta' Egrant? Jiena mort għand il-Maġistrat Aron Buġeja għaliex l-ewwel darba għandu mort. This has nothing to go with the Egrant claim, claim. So why did you go to this particular magistrate? Is it to delay the Egrant inquiry? Le ħanajdlek. Deċiżjoni f'das sens diġà mill-Maġistrat Buġeja. F'liema sens? Li hu separa il-każ minn ieħor. Fuq dak ġifieri li saqsik Matthew Jacob ġifieri għaliex rġejt mort ippreżentajt għandu l-provi mhux għad nataxa il-Maġistrat Kollox Berras. Ir-raġuni hija sempliċi għaliex m'għandi mkien fejn immur. Issa jekk il-Maġistrat Aron Buġeja jrid jiddeċiedi kif għamel fl-ewwel każ illi qabad maġistrat ieħor, dik hija deċiżjoni tiegħu. Le għax il-ġurnalisti sħabi hawnhekk ma jistgħux jifhmu għaliex inti ma mortx għand il-Maġistrat Natasha Kollox Berras u ma mort għand Aron Buġeja. Ma nafx din qed inħossha hija logħba politika tiegħek biex anke tfixkel il-ġustizzja. Ma nafx kemm tista' anke qegħdin f'kampanja elettorali, ma nafx l-aġir tiegħek hawnhekk. Għaliex ir-remit tal-Maġistrat Aron Buġeja huwa l-ewwel wieħed. L-ewwel li ġie mqabbad. Titfa' pressjoni fuq dal-Maġistrat. Ma Nicole, jekk ħadd bir-rispett kollu tieni ċans iwieġeb. Huwa l-ewwel wieħed maġistrat li ġie mqabbad. L-aġir ta' Busuttil innotah il-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru Manuel Malija. Il-Ministru Malija kwota l-ewwel digriet tal-Maġistrat Aron Buġeja u kif dik id-deċiżjoni l-Maġistrat innota kif se jkun qed jikser il-liġi kieku aċċettah. Jekk fl-ewwel darba qallek isma' allegazzjonijiet li m'għandhomx jaqsmu hawnhekk, allegazzjonijiet illi il-Maġistrat qiegħed jgħidlek ma nistax laqqas kieku rrid jien da ma nidħol fihom għax il-liġi tipprojbini. Hawnhekk qed ikollok għat-tieni darba rikors ieħor u allura l-poplu barra ġustament isaqsi m'għandux għalfejn jmur kors tal-liġi għaliex laġa għandek ir-risposta qed terġa' tagħmel talba wara. Issa hawn min jgħidlek li jista' jkun li biex tawwal biex ovvjament l-inkjesta li qed jagħmel rigward Egrant ikollu jidħol fih dar rikors, ikollu jisimgħu, ikollu ovvjament jiddeċiedi, eċetera, eċetera, eċetera. Intant kmieni matul il-jum ikkummenta dwar il-gidba ta' Egrant il-Prim Ministru Joseph Muscat. Għadni qed nistenna l-Kap tal-Oppożizzjoni li mhux imbilli jgħid li m'għamilix hu l-akkuża. Il-Kap tal-Oppożizzjoni ħareġ in-nies fit-toroq. Il-Kap tal-Oppożizzjoni ikkoordina dal-attakk, il-Kap tal-Oppożizzjoni għamel press conference eżatt wara li saret din il-gidba biex jitkellem dwar il-gravità tas-sitwazzjoni skontu. Allura jrid jiġu r-responsabilità ta' dan kollu. Fuq kollox għal il-Prim Ministru Muscat la darba tkun ippubblikata l-inkjesta u se jieħu l-passi kollha meħtieġa. Wara li toħroġ l-inkjesta ħan ikkonsidra l-passi kollha illi nista' nieħu bil-liġi wara li tkun ġiet ippruvata illi saret kalunja enormi u I want to get to the bottom of it. Irrid inkun naf personalment u anke bħala pajjiż min ħareġ bija u kif u għaliex ikkoordinaw b'dan il-mod, jekk hux għal mottivi politiċi jew għal mottivi oħra. U ħan ikkonsidra l-passi kollha wara illi toħroġ l-inkjesta tal-Maġistrat.